sanatykom kem ja dispiaċejni għax mixxew għasan ħallikom. Smajtu l-għazlin siħ biex għallek biex tatina sigaret. Ġala darba ma dekx tbejjeb dina biex nishtru pakket. U taħsbux li marriċ natejkom jew tajdu il-għaws mill-ar. In-ċentezmu mandi fuqi għax flusi ħallejtom id-dar. Nitmakom samun ġibilkom polizija ħalli fittex jirrastakom. Tridu ġibilna polizija lanqas li kieku sraqni. Jena tzaddina xi fajber għax-xorb sigaret newfni. U li kieku fajber natejkom kem tajdu l-laws beċċun imma bir-riħa sanħallikom bib tijaj għal-wahda blu. Li kieku tatejna fajber najdu l-laws għal-proxmu jħen imma kareta ma tħobx tamel warrasek sejjer l-infern. U biex lilkom fajber natejkom stennewni naqroħ ranġamma u kieku titħlu il-ġennitkom jitħlu ġrieden tal-imramma. Għax mussantikom sigaret. Li tajtna xarbu għal biex neklu aktar nishtiqu l-ġej. U li għal jista' jikkuppakom u jisakkarkom jista' l-imbej. Nirraflu segbebu xezajru das kemm interessant u l-ħares mussa jisma minnek għax miegħu menċi karkolat. Law sent weħed mill-krodejli baxxejra sekku għammetti. Santikom 10 ċentesmi biex tieħdu teħ u żewġ galletti u fej tarawni tkellmunix il-għaliex liħ ma kommandi.